Ħammorru għall-elezzjonijiet tal-25 ta' Mejju b'kuraġġ u flimkien se naħdmu għal pajjiżna għax minkejja nuqqas ta' riżorsi meta wieħed jikkompara ma' dak li għandu l-gvern, sodisfatt bl-impenn tagħkom bris il-partit, iżda fuq kollox bris pajjiżna. Dan kien il-messaġġ tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt żjara fl-uffiċċji ta' Media.Link Communications, il-post minn fejn joħroġ il-messaġġ tal-partit permezz ta' Net Television, Net FM, il-gazzetti In-Nazzjon u l-Mument u l-portal tal-aħbarijiet netnews.com.mt. Akkumpanjat mill-Chairman Eżekuttiv Pier Portelli u mill-uffiċjal responsabbli mill-operat tal-kumpanija Karl Guder, Adrian Delija wassal ukoll messaġġ ta' ringrazzjament lil partitarji meta minn żmien għal ieħor jintalbu jagħtu l-għajnuna finanzjarja tagħhom fost l-oħrajn biex ikunu ta' sostenn anke għall-istess media. Adrian Delija sab il-ħin jiddiskuti mal-impjegati fid-diversi dipartimenti tagħhom blan li jħoss aktar mill-qrib kif din il-ħidma tissarraf servizz għat-telespettaturi, is-semmija u l-qarrejja. Minnaħa tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista wiegħed li bħalma għamel kemmilu fil-kariga se jibqa' jara li l-uffiċċju tiegħu fid-Dar Ċentrali ikun miftuħ għal kull ħaddiem f'ħidma koordinata bl-aħjar mod possibbli. Adrian Delija spjega li ħass il-ħtieġa li jiltaqa' mal-impjegati tal-midja tal-partit bħala parti mill-attivitajiet marbuta ma' jum il-ħaddiem bħalma jiltaqa' ma' ħaddiema oħra f'diversi joqsma tas-settur privat. Fil-fatt, is-sensiela ta' żjarat marbuta ma' jum il-ħaddiem se jissoktaw fil-jiem li ġejjin.